Il-membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili issa għandhom il-biss protettiv ġdid li jista' jintuża f'operazzjonijiet li jinvolvu nirien u ilma. Dan il-biss b'materjal li l-ebda pajjiż qatt m'għandu bħalu huwa aktar sigur għal ħaddiema tas-salvataġġ, 35% eħfef aktar komdu minn dak li kellhom huwa adattat għall klima ta' Malta. Dan proprju tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema pajjiż ta' kwalità indirizzata mill-Ministru għall-Intern Barrin Camilleri u fil-preżenza ta' numru ta' pumpieri. Il-direttur tas-CPD Peter Paul Colleiro tkellem dwar dan il-biss protettiv u l-importanza tiegħu. Għandha il-performance rating tagħha huwa għoli, rajnih fit-testijiet u t-testjani jom anke Malta ġifier ma qadniex biss fuq dak li qal is-supplier u din ġiet maħsuba għal dawk il-postijiet fejn it-tibdil fil-klima u iktar sħun. U allura li qed jiġri kollok tendenza li l-firefighter jista' jkun li jneħħi l-biss protettiv għax ma jkunx jifilħu ħabba sħana. Din ħadd tnaqqas minn dak il-fatt. Bħala materjal dan huwa state of the art ma' l-ebda civil protection fid-dinja li għandha bħalsa bħala. U se nkunu l-ewwel, però konfidenti li bl-esperimenti li saru fil-laboratorju fl-universitajiet u anke bl-esperimenti li għamilna aħna konfidenti biex noħorġu għan barra u naħdmu u nsalvaw u nipproteġu. Il-Ministru Barrin Camilleri elenka l-investiment massiċ li sar f'dan id-dipartiment fl-aħħar snin u dak li se jsir fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin. Fost dawn semma x-xogħol fl-istazzjonijiet tax-Xemxija tal-Furjana u ta' Baħar iċ-Ċaq, is-CCTV cameras fit-trakkijiet li se jgħinu fl-operazzjonijiet u l-ftehim settorjali ġdid li se jiġi negozjat għal ħaddiema li jammontaw għal 373 ħaddiem. Spjega wkoll kif dan id-dipartiment huwa preparat mammar u mħarreġ għal kull eventwalità li tista' tinqala f'pajjiżna. U dan il-mod il-ħaddiem ikun jista' mhux biss aktar komdu, ma jkun aktar sigur, jista' jaħdem aħjar sabiex finalment jista' jtina lis-soċjetà tagħna servizz aħjar. U b'dan il-mod verament ikunu qed nagħtu serħan il-moħħ lis-soċjetà tagħna li jekk jinqala xi ħaġa hemm min jipproteġiha u l-ħaddiem mhux biss għandu l-għodda kollha possibbli, għandu drittijiet u kondizzjonijiet mill-aħjar iżda huwa preparat u mħarreġ sabiex verament jagħti dik l-għajnuna.